بدا البروċess biex il-ħġieġ li jinġabar kull ewwel ġimgħa tax-xahar ikun nadif u ma jiġix ikkontaminat. Dan billi qed jiġu sfurzati regoli li ilhom japplikaw biex il-ħġieġ jasalant il-waste serf nadif biex ikun jista' jiġi rriċiklat sew. U għalhekk il-kumpaniji Greenpack u GreenMT li jiġbru l-ħġieġ flimkien mal-kunsilli lokali nadew sistemi biex jiżguraw li l-ħġieġ li jinġabar ma jiġix ikkontaminat waqt il-ġbir. Is-sindku tal-Mosta waħda mill-akbar lokalitajiet f'Malta qalet li l-Kunsill qed iħeġġeġ lir-residenti biex iħorġu l-ħġieġ u l-iskar tal-ħġieġ fil-kontenituri tal-plastik mod hija mill-waste serf. Wara diversi wkoll diskussjonijiet irna xxielna li mhux biss niġbru dawk imma qalbidu sakemm ukoll ikun hemm din it-tranzizzjoni aħna nkomplu niġbru wkoll l-iskar tal-ħġieġ minn ġol kaxxi u hekk għamilna bħala lokalità fil-fatt illum nixtieq ngħid li l-lokalità tagħna tal-Mosta ma kellix ħġieġ li tħalla wara kellna wkoll diskussjoni tanke mal-kuntrattur biex tajna nwettqu dan fejn aħna kellna l-iskemmels li kienu għaddejjin bid-diviżorji fejn waqt li kienu qegħdin jiġbru l-ħġieġ fuq in-naħa l-oħra bdew jitfgħu wkoll il-kaxxi tal-kaxxi. Il-waste serf flimkien mal-Assoċjazzjoni Kunsilli Lokali ħajkunu qed jiġbru dan il-ħġieġ sabiex ma jkun hemm l-ebda inkonvenjent fuq il-familji u dan jiġi riċiklat. U fl-istess ħin se jitkomplew ukoll kampanji edukattivi biex il-ħidma ambjentali tal-pajjiż tkompli titjieb.